Minflok tfaċċa Robert Abela biex iwieġeb id-domandi tal-medja, bat li tnejn id-deputati l-aktar fdati minnu, deputati li ma wieġbu xejn mill-mistoqsijiet illi saru minn dan l-istazzjon. Kienet reazzjoni ta' paniku dik tal-Partit Laburista meta l-erba wara nofsinhar wara l-konferenza tal-aħbarijiet illi sejjaħ il-Partit Nazzjonalista dwar it-talba formali sabiex il-kummissarju jinvestiga l-persuni mdaħla fl-iskandlu tal-isptarijiet bat għall-ġurnalisti sempliċement sabiex jinfexxi attakka lill-Partit Nazzjonalista. Internet News taqsek jaqblux lill-kummissarju tal-Pulizija għandu jinvestiga n-nies msemmija fis-sentenza tal-qorti kemm il-kap eżekuttiv tal-Labour Randolph De Battista kif ukoll id-deputat tal-Partit Laburista Glenn Bedingfield waqgħu fil-muta u ħarbu l-mistoqsijiet. Dik hija d-differenza bejn iż-żewġ naħat u jien jagħtaw biex nuri kif il-politika issir. U kif il-politika m'għandix issir. Ġifi m'għandekx opinjoni dwar dan. Id-deċiżjoni tal-imħallef De Pasquale kienet ċara immens u ddikjarat id-deal tal-isptarijiet bħala wieħed null. Dan apparti li l-ftehim ġie ttimbrat mill-qorti bħala wieħed fraudolenti. Issa ddew xarejn u nofs minn din id-deċiżjoni u l-kummissarju baqa' ma għamel assolutament xejn.